Fiċentru fil-qofol f'nofs din il-festa tagħna jibdew jinġabru bil-folon. Ħażabar jingħaqad magħna. Dan huwa l-bidu tal-marċ spettakolari tagħna. Il-qofol ta' ħidmietna ikun kollu għal-festa waħda sabbarija. Fuq l-adba tal-75 anniversarju, inżemmulek Om tal-Grazzja, inġoq lubna sabbarija. Aħna wliedek, u beltna, żgur bik biss, aħna l-gurin. Minaqlu ftit ieħor għal darb'oħra nerġgħu ninġabru fil-pjazza ta' Beltna għall-akbar spettaklu tal-festa tagħna. Ħażabar jaf biss il-Madonna tal-Grazzja, għalhekk miġburin mal-ewwel u l-unika banda tal-Grazzja. Bisimna l-kburin, f'tal-gazin maqudin, momna dejjem rebbin.
Catena, e quando le tanto frena.